Skont l-aħħar aġġornament tas-saħħa fuq Facebook, fl-aħħar 24 siegħa riżultaw 21 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna. Fl-aħħar sigħat fiequ 54 persuna oħra biex bekk il-każi attivi komplew jonqsu issa jammontaw għal 596 li fosthom hemm 6 immigranti li bħalissa jinsabu f'pajjiżna. Din il-pandemija kienet il-kaġun ta' 31 fatalità li tpoġġi lil pajjiżna it-tielet l-ar fl-Ewropa f'dak li għandu x'jaqsam imwiet kawża tal-COVID-19 filwaqt li dawn l-aħħar każi li tħabbru għadhom qed jiġu investigati. Mill-każi li tħabbru s-sibt 8 ġew minn attivitajiet tal-familja, każ minn attività soċjali, 2 każi kienu importati u każ minn fuq il-post tax-xogħol. Dawn kollha kellhom kuntatt ma' persuni li kellhom il-virus. Min-naħa l-oħra, mid-29 każ li tħabbru s-sibt, 17 il-każ kienu sporadiċi u ma jafux minn fejn ħadu l-virus. In-numri fl-aħħar 24 siegħa iġibu t-total ta' każi għal 3188 filwaqt li dawk li fiequ jammontaw għal 2358.